B'investiment ta' 2.2 miljun euro taħt il-Fond Agrikolo Ewropew għall-Iżvilupp Rurali, tnedit skema oħra ta' għajnuna għall-bdiewa u r-raħala bilan li jittaffew l-effetti ta' żieda fil-prezz tal-alf. Din l-iskema li se jgawdu minna 200 bidwi u raħħal se servi ta' għajnuna lil dawk li jaħdmu fis-settur tal-ħalib, taċ-ċanga, tan-naċ u tal-mos. Dan qed isir bilan li jittaffew l-effetti ta' żieda fil-prezz tal-alf minħabba l-kunflitt armat fl-Ukrajina. Din l-iskema ħarġet wara li l-Gvern wettaq analiżi li wriet li l-effetti tal-kunflitt fl-Ukrajna fuq il-prezzijiet tat-tiben u tal-kux li fniexef li huma tnejn il-komponenti l-aktar użati għall-alf tal-bejjem waslu għal żidiet ta' madwar 36% u 41% rispettivament fl-2022 meta mqabbel mal-2021. Il-ħlasijiet sa massimu ta' 15,000 euro se jiġu kkalkulati skont kriterji stabbiliti u se jsiru għal perjodu ta' sentejn. Din l-iskema jantiża r-raħħala li għandhom l-irtsiet tagħhom irreġistrati f'Malta u li jkunu attivi matul l-2023. Il-Ministru għall-Agrikultura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, qal li bl-għajnuna tal-Fond Agrikolu Ewropew il-Gvern għal darb'oħra ħadem biex itaffi mill-piżijiet li x-xena internazzjonali ġabet magħha f'dan il-qasam tant importanti f'pajjiżna. B'hekk il-Gvern qed jerġa' jżomm kelmtu mar-raħħala u l-bdiewa Maltin u Għawċin. Din l-iskema hija importanti għaliex naħseb li l-Gvern qed jerġa' juri kemm hu solidali mal-bdiewa raħħala u s-sajjieda tagħna. Skema ta' mhux inqas minn 2.2 miljun euro fejn aħna qegħdin nagħmlu tajjeb bħala Gvern għaż-żieda fil-prezz tal-arf. Anki s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet tkellem dwar l-utilità ta' din l-għajnuna. Tal-gwerra bir-Russja l-Ukrajina waslet biex il-prezz tal-alf sara l-oħra kellna il-ġwies u kellna il-qmuħ, darba l-alf ola b'mod sproporzjonat u rridu naraw illi ovvjament il-produzzjoni tal-ikel tkompli għaddejja. U għalhekk ħriġna din l-iskema li permezz tagħha l-bdiewa se jkunu jistgħu japplikaw għal one-time payment biex jagħmel tajjeb għal dak il-isbilanċ illi sab. Din l-iskema se tibqa' miftuħa sal-15 Ottubru ta' din is-sena.